Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Micallef għalli l-pajis għandu jibda diskussjoni serja dwar riforma fis-sistema elettorali. Fil-ftuħ tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, il-Perit Micallef saqsa jekk il-pajis għandu xibqa bi 13 il-distrett u qal li l-pajis għandu jagħmel dak kollu possibbli biex jassigura li jiġu attirati l-aqwa mħuħ fil-politika. Hawnhekk il-Perit Micallef tkellem dwar riformi oħra li qal il-Partit Laburista m'għandux jibża jiddiskuti. Semma l-eutanassja volontarja li qal jaqbel magħha u appella biex din it-tema ma tinbidilx f'ballun politiku. Waqt li jagħmilha ċara li għandu jissokta l-investiment fil-kura paljattiva, il-Perit Micallef qal li dan is-suġġett għandu jibda jiġi diskuss b'mod konkret. Huwa rrefera l-abort u qal li għalkemm mhux imwiegħed fl-ebda manifest elettorali ta' żewġ partiti l-kbar għalli ħin jew ieħor se jiġi legalizzat. Appella lil Partit Laburista biex joħloq ambjent fejn kulħadd iħossu komdu jesprimi l-opinjoni tiegħu dwar dan is-suġġett. Semma l-intelligenza artifiċjali u qal li l-oqsma tas-suq tax-xogħol u l-edukazzjoni għandhom ikunu mħejjija sew għal din ir-rivoluzzjoni dinjija. Waqt li elenka l-kisbiet tal-Partit Laburista fil-Gvern, il-Perit Micallef għamilha ċara li biex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss, il-Partit Laburista jeħtieġ li jara fis-sinjali ta' żminijiet ma jingħalaqx fortizza u dejjem ikun pass il quddiem mis-soċjetà li qalet tinbidel brata maġla ħafna. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament Chris Fern għalli biex il-Partit Laburista jibqa' miex il-quddiem irid ikompli jiġbed lejh l-aqwa nies. Huwa qal li r-rebħiet tal-Partit Laburista mhumiex garanzija li se jibqa' jirbaħ jekk ma jkollux l-aħjar nies. Fid-diskors tiegħu Dr. Fern għalli kull partit għandu bżonn dem ġdid. Iżda daqstant ieħor irid iħalli lil minħadem u għadu jaħdem fil-Partit Laburista ikompli jagħti semu. Dr. Fern għalli fil-Partit Laburista irid ikun hemm spazju għal kulħadd għax bekk jiżgura li kollu l-aqwa talent u l-aħjar esperjenza. Huwa qal li l-Partit Laburista jrid iħares il-qudiem biex b'ħidmietu jsarra fil-viżjoni politika tiegħu. Huwa qal li l-Partit Laburista fil-Gvern dejjem kellu proġett kbir li ħadem fuq u wettqu. Qal li beda bil-proġetti infrastrutturali tat-toroq u kompla bil-proġetti ambjentali. Qal li l-proġett li jmiss li l-Gvern Laburista irid jiffoka fuqu huwa dak soċjali. Qal li dan għandu jsir billi l-Partit Laburista jibqa' affukat jagħti widen għal weġġat tan-nies u jaħdem b'konsultazzjoni u mingħajr arroganza. Appella biex il-Partit Laburista jibqa' jisma' lin-nies u ma jiddejjaqx jieħu d-deċiżjonijiet. Intant il-ġimgħa fil-għaxija stess fetħet il-votazzjoni illi fiha d-delegati se jkunu qed jivvotaw lill-Ministru Ian Borg għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament, lill-Europarlamentari Alex Agius Saliba għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit, Norma Saliba jew Alex Xiberas għal kariga ta' President tal-Partit Laburista, Jorvin Buġejja jew John Grech għal kariga ta' Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista u 12 membru tal-Eżekuttiv minn 37 kandidat. Il-votazzjoni tkompli s-sibt bejn id-9 u s-satejn ta' wara nofsinhar u immedjatament wara jibda l-proċess tal-att tal-voti. Il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista talaq bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Robert Abela il-ħadd filgħodu.